Mill-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista sa tmiem is-sena 2017 daħlu 1000 tessera ġdid mal-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Clyde Pooley, għal dan meta kien qed ikun intervistat waqt il-programm Taħdidiet fuq Radio 101. Min meta sar kap Adrian Delija sal-aħħar tas-sena illi għadna kif għalaqna, kellna 1000 tesserat ġdid. Għall-ewwel darba f'ħajjithom ħassew illi għandhom ikunu membri tal-Partit Nazzjonalista. U l-istatistika dwar dawn l-1000 tesserat hija waħda mill-aktar interessanti. Persuni minn inħawi differenti ta' Malta, aktar nisa mill-irġiel u tesserament qawwi miż-żgħażagħ, sinjal ta' vibranza u tiġrid. Kellna tesserament qawwi miż-żgħażagħ. U dak itini kuraġġ kbir. Jiġifieri fl-ewwel 3 xhur ta' Adrian Delija kellna 1000 tessera ġdid, iktar nisa mill-irġiel u tesserament qawwi min-naħa taż-żgħażagħ. U allura diġà jurik dik il-vibranza u it-tiġdid. Clyde Pooley sostna li din il-kampanja ta' tesserament flimkien ma' maratona tajba ħafna f'Diċembru huma sinjal ta' kuraġġ kbir għall-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista irrefera wkoll għal proċess li fih qed isir kuntatt man-nies li fis-snin li għaddew irrifjutaw it-tessera tal-Partit Nazzjonalista. U qal li ħafna kienu sorpriżi kif il-Partit Nazzjonalista ikkuntattjahom wara żmien twil. Bir-risposta ta' Clyde Pooley tkun waħda ġenwina u ċara. Iva, ċempilnielkom wara dawn is-snin kollha x'aħna jimpurtana minn dawk in-nies. Aħna rridu nisimgħu minn għand dawk in-nies għaliex telquna, x'iridu jkun, x'iridu minna, x'iridu jifhmu dwarna, aħna rridu nkellmuhom. U għaddejjin allura anke b'dan il-proċess illi nqarbu iktar dejjem il-partit lejn in-nies. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Clyde Pooley, tkellem ukoll dwar ir-riforma elettorali. Huwa fakkar li l-Gvern qed jipproponi li biex wieħed jivvota jkollu bżonn biss il-karta tal-identità. Madankollu l-Partit Nazzjonalista qed joġġezzjona għal din il-proposta minħabba li m'għandux fiduċja fl-Aġenzija Identity Malta li hija responsabbli mill-karti tal-identità. L-Identity Malta ma nistgħux ngħidu li għandna fiduċja fiha. L-Identity Malta hija fejn jinbiegħu iċ-ċittadinanzi. M'għandniex track ta' minn fejn tfaċċaw dawn in-nies, ma nafux x'inhi tagħmel. Al kontrarju, id-diskussjoni fuq l-electronic counting fejn il-voti jingħaddu b'mod elettroniku jinsabu mixjin ġmielhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Clyde Pooley, qal li l-Partit Nazzjonalista jibqa' favur ukoll li persuni li għandhom id-dritt tal-vot u li jaħdmu barra minn Malta jibqa' jingħatalhom id-dritt li jiġu Malta bi prezz sussidjat biex jivvutaw.